Mela ħnaddu għal tieni qari, għandkom ir-referenza miktuba hemmhekk mill-ewwel ittra ta' Pietru, tajjeb kapitlu 2 u nibdew naqraw minn vers 18 fejn Pietru hawnhekk qiegħed jagħti tagħlim lill-Kristjani ta' żmienu li ħafna minnhom kienu wkoll il-sira. Hawnhekk għandna l-kelma għaddejja, però għaddej kienu il-sira. Nies proprjetà ta' ħaddieħor. U jgħidulhom hekk ara, għaddejja jew il-sira issottomettu ruħkom għal sieda tagħkom bil-biża' kollu, mhux biss lit-tajbin u lill-ġwejdin, imma lil-ħorox ukoll. Għax dan huwa grazzja jekk wieħed isofri għal Alla xi jagħli u jbati bla ma ħaqqu. Għax xi glorja hemm jew xi krettu hemm jekk meta tissawtu għal ħtijiet tagħkom tissapportu bis-sabar. Imma jekk meta tagħmlu sewwa issofru bis-sabar, dan ikun jogħġob lill-Alla. Għax għal dan kontum sejħin. Għax Kristu wkoll bata għalina u ħallilna turija jew ħallilna eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma għamel l-ebda dnub u li ma nstab ebda fuq fommu u li ma ta' kien imgħajjar ma reġax għajjar. Li bata u ma għeddiċ imma reħa ruħu fidejn dak li jagħmel ħaq jew li jagħmel ġustizzja bis-sewwa. U stess refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda biex aħna mejtin għal dnubietna ngħixu għal ħaq. Bil-ġrieħ tiegħu intom kontu mfejja. Għax kontu bħal naċ mitlufa imissa irġajtu lejn ir-raj u l-assi ta' ruħkom. Amen. Tajb, ħansaqsikom mistoqsija. Kif gorkom tażlu sentenza mill-Bibja kollha li tispjega l-Vanġelu fil-qosor b'mod sempliċi. Liema sentenza tażlu? Naħseb taqblu miegħi li tkun Ġwanni 3 vers 16 għax għallek ħabb id-dinja illi ta' liben uniku tiegħu biex kull min jafda fih ma jintilifx. ċoħ ma jmux l-infern imma jkollu l-ħajja eterna. Igawdi l-Alla fl-eternità fuq il-merti ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Bibja f'diversi postijiet tispjegalna kif aħna nistgħu nsiru paċi mal-Alla, kif aħna nistgħu nsiru sewwa mal-Alla. Tajjeb, u nixtieqkom li tatuni l-attenzjoni tagħkom f'din in-nofsija li ġejja sabiex ta' bilħaq ma jibqalna ebda dubju kif jiena nista' nikseb mingħand Alla il-maħfra u insir sewwa miegħu. Ma nix nużaw Ġwanni 3:16 għalkemm huwa pass fenomenali sabiħ ħafna u jiftijem, ħanużaw din is-sentenza li ħallilna hawnhekk l-Apostlu Pietru, apostlu li mexa fil-qrib ma' Sidna Ġesu li sema l-kliem ta' fommu, tajb li kien xut ukoll ta' tbatijiet tiegħu u jgħidilna u stess refa' dnubietna f'ġismu fuq il-għowda biex aħna mejtin għal dnubietna ngħixu għal ġustizzja. Bil-ġrieħ tiegħu intom kontu mfejja. B'mod impressjonanti bħal Ġwanni u daqs Ġwanni Pietru għawek jatina l-essenza tal-Evanġelju. Kont naf ħabib tiegħi Amerikan Robert Seeley, illum il-mulej sejjaħlu għad-dar eterna tiegħu, m'għadux magħna kellu 95 sena u kull meta kont iltaqa' miegħu kemm Malta kif ukoll kelli xorti li mmur għandu Kalifornja, kien jgħidilna meta naqsam il-bxara tajba ma' ħadd ieħor dejjem nuża l-istess vers. Qatlu Ġwanni 3:16 qalli le. Għall l-ewwel Pietru 2:24. U stess refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għowda biex aħna mejtin għal ħtijietna għal dnubietna ngħixu għal ġustizzja. Bil-ġrieħ tiegħu intom kontu mfejja. U nittama illi din is-sentenza ma tħallina ebda dubju kif aħna nistgħu niksbu ħbiberija mal-Alla. Għaliex għandna bżonn l-ewwel nett illi niksbu ħbiberija mal-Alla? Bibja tpenġina infatti bħala naċ mitlufa. Fil-Vanġelu, pereżempju, Ġesu ra l-ġmiegħ tan-nies u tħassarhom għax kienu bħal naċ mingħajr raj, naċ mitlufa. Nafx jiġifieri li tkun naġa mitlufa il għaliex missieri meta konna nittrabbew il-Rabat Għawdex kienu ħobb irabbi naġa, kellu maqjel
u kellu xi ħaġa jew tnejn u kien joħroġhom jiraw jiklu l-ħaxix fuq tal-ibraċ, kien hemm post hemmhekk kien xari tajjeb u kemm il-darba xi ħaġa minnhom kienet tintiliflu u tinżillu tamlit jew tinżillu law jew lien u jiġi d-dar inkwetat. Għaliex? Naġa mitlufa hija vulnerabbli. Naġa mitlufa hija biss kwistjoni ta' ħin illi din ħajġilha xi ħaġa. Ħataqmu fuq sies, ħattara karozza li seta ġrat. Naġa għandha bżonn raj. Mina raj anke jekk morru għal xenarju bibliku tajjeb, ħajjiġi l-lupu, ħajjiġi l-ors, ħajattakka u se tispiċċa rrovinata. Aħna ġu fid-dinja bħala naċ mitlufa. Naċ mitlufa li hemm bżonn allura illi ninġabru taħt id-dokra, taħt il-ħarsien ta' raj illi ta' bilħaq iħobb in-naċ tiegħu. Tajjeb u Pietru infatti jekk jgħidilna intom kontu bħal naċ mitlufa. Kontu, ma tkomx. Mela ġara xi ħaġa. Pietru qed jikteb lin-nies illi wieġbu għall-Evanġelju, għal bxara tajba. Ħanibdew naraw allura kif Alla isejħilna sabiex ingawdu biberja miegħu u jkollna tama sikura illi wara mewtna jilqana fid-dar tiegħu, id-dar tal-missier. Tajjeb, ejdu nifhmu x'ġara fuq il-Kalvarju, x'hemmhekk huwa il-kapulavur seħħ il-kapulavur tal-ħniena talla lejna. L-imħabba talla intwerid b'mod massimu, b'mod stravaganti bil-ħela meta Ġesu miet fuq is-salib. Pietru jgħidilna hu stess refa' dnubietna. U minn hawn irridu nibdew u nnifsu, Ġesu innifsu refa' dnubietna, ma mhux jien. Mhux jien. M'għandi ebda parti, m'għandi ebda sem li forsi nista' b'xi mod impatti għal dnubietni u forsi parzjalment xi ftit. Pietru jagħmilha ċara. B'mod espliċitu jgħid b'enfasi qawwija u nnifsu. U waħdu. Is-salvazzjoni tagħna hija l-opra sħiħa ta' Ġesu u ta' ħadd aktar mhux ta' Ġesu u tiegħi il-ħila tiegħu l-ħiet maqdin flimkien. Pietru jibda biex jgħidilna u nnifsu refa' dnubietna. U waħdu. U dan għamlu volontarjament. Ta' bilħaq kien mibgħut bil-missier, però Ġesu għamilha ċara illi jiena nagħti ħajti għan-naċ tiegħi. Għandi seta nagħtiha ħajti u għandi seta wkoll nerġa' neħodha. Dan il-kmandament jiena rċivejt mingħand missieri. Innota kif Pietru jgħid Ġesu refa' dnubietna. Refa' dnubietna. X'inhi l-idea li tiġikom f'moħħkom meta xi ħadd jerfa' xi ħaġa? Hemm xi toqol, le? Hemm xi peace, hemm xi tagħbija li kapaċi tkissrek, kapaċi ddamdmek. U infatti id-dnub huwa toqol. Id-dnub huwa madmad fuqna illi eventwalment ikissirna, jaffiġna. Huwa peace li aħna ma nifilħux għalih. Li għamlilna ħsara, li jaffeċ kemm il-ġisem tagħna kif ukoll ir-ruħ tagħna, però Ġesu refa' dnubietna. Ġwan il-Battista wkoll meta introduċa lin-nies ma' Ġesu ta' Nazaret għallhom araw dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jerfa' id-dnubiet tad-dinja jew iġorr lem id-dnubiet tad-dinja. Jekk taqra bl-Ingliż l-idea wkoll ta' jerfa' u jġorr. Inti tista' terfa' xi ħaġa u tħalliha f'posta. Tajjeb, imma l-idea hawnhekk hija li refa' dnubietna u ġarrhom lem. U ġarrhom lem. L-idea hi li Ġesu daħal responsabbli għal dnubietna u nnifsu. Jekk ikun hemm xi prinċipalu jidħol f'uffiċċju u jara rebu sħiħ u taqlib fl-uffiċini tiegħu, tajjeb,
Għax ħajdilhom l-impjegati tiegħu min ħajdħol responsabbli jew min ħajjerfa' r-responsabilità ta' tad-disgwid kollu. L-idea li Ġesu refa' dnubietna, jiġifieri Ġesu aġixxa għan-nom tagħna. Kien daħal responsabbli u n-nota refa' dnubietna. Liema dnubietna? Kollha kemm huma. Li kieku mhux kollha kemm huma, Pietru jgħidilna refa' il-maġġor parti ta' dnubietna, jew refa' ħafna minnhom. Pietru jgħidilna hu nnifsu refa' dnubietna. Huma kemm huma kbar fil-kwantità, huma kemm huma gravi fil-kwalità tagħhom, Ġesu refa' dnubietna. Alla poġġa fuq ibnu Ġesu il-ħtija u l-kastik li kienu dovuti lilna. U nnifsu refa' dnubietna. Mela Ġesu miet bħala is-sostitut. Ġesu ħa post dawk illi xi darba oħra matul ħajjithom iduru minn dnubiethom. Jindmu. Juru soba għal dnubiethom. Għaliex? Għax jafu illi dak id-dnub huwa pis illi huma ma jfilħux iġorruh weħidhom. U nnifsu refa' dnubietna fuq il-għowda. Pietru allura hawnhekk tajjeb ninnutaw lil min qiegħed indirizza, lil min qiegħed ikellem. Qed ikellem lin-nies b'mod indiskriminat, b'mod bla doċċ, le. Jekk tinnotaw aħna qrajna mill-ewwel littra ta' Pietru. U fil-bidunet tagħha jgħidilna eżattament lil min qed ikellem. Qed ikellem lil maħturin skont l-għarfa minn qabel tal-Missier bit-taqdis tal-Ispirtu biex jisimgħu minn Ġesu Kristu u jitraxxu b'demmu. Grazzi lilkom u sliem bil-kontra. F'kelma waħda Pietru qed ikellem lin-nies fid-din. In-nies illi jemnu Ġesu Kristu. Il-nies illi taw darhom għad-dnub u rrikorrew, ġrew għand Ġesu sabiex fih isibu r-refuġju tagħhom, sabiex fih isibu il-solliev tagħhom biex jeħilsu mid-dnub. Pietru l dawn nies qed ikellem. U nnifsu refa' dnubietna f'ġismu. Refa' dnubietna f'ġismu. Is-sakrifiċċju tal-Kalvarju kien sakrifiċċju reali. Ġesu verament u realment ħass id-batijiet, is-swad, il-flagellazzjoni, il-nifda tal-imsiemer, il-kruna tax-xewk, is-sofferenzi, id-batijiet ta' Ġesu Kristu kienu reali. Ġesu kien bniedem fil-vera sens tal-kelma, bniedem bħalna. Bniedem perfett, bniedem mingħajr dnub, però kien bniedem illi bata fiżikament fuq salib Ruman. Alla ma baċ rappreżentant imma ġie hu nnifsu. Emmanuel. Bata f'ġismu, però jridu niftakru wkoll minhu dan Ġesu. Pietru jgħidilna meta Ġesu għalilhom min taħsbu li jien. U Pietru qabeż qalilhom qallu inti il-Kristu bin Alla l-ħaj. Pietru għaraf id-divinità ta' Ġesu Kristu. Raġel qed jitkellem ma' raġel ieħor, però Pietru qallu int il-Messija bin Alla il-ħaj. Għandna mela wieħed, għandna Salvatur illi huwa kemm bniedem biex ikun jista' jieħu l-konsegwenza tad-dnub fuq innifsu, ċoħ il-mewt, imma huwa wkoll liben Alla biex ikun kapaċi jiflaħ iwettaq dak is-sakrifiċċju għalina. Infatti kif nafu wara 3 ijiem l-istess Ġesu ta' Nażaret mistu fuq is-salib irxoxta minn belli mwiet. U nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq il-għowda. Pietru seta' qal fuq is-salib. Għalfejn qal fuq il-għowda. Jew fuq is-siġra. Għax il-kelma tista' tfisser jew siġra jew għowda. Biex ifakkarna f'ċerta
dikjarazzjoni li Alla kien għamel fid-Deuteronomju, ktieb ta' Mosè, kapitlu 21, li kull min u imdendel ma' siġra huwa misħut minn Alla. U allura b'mod sinifikanti ħafna, Peter jgħidilna ġar nubietna f'ġismu fuq il-għowda. Meta Ġesu miet fuq is-salib, miet mewta is-saħtjata minn Alla. Naf li huwa diskors qawwi. Per mhux qed nifintaħ. Pawla Apostlu wkoll jgħid li Ġesu sar dnub għalina. Meta Ġesu miet fuq is-salib, Alla qisu, Alla ikkonsidrah, ma kienx fir-realtà, ma kkonsidrah bħala mitneb għaliex għax kien qiegħed iħallas għad-dnub. Mhux jew innifsu, għax ma kellux, għad-dnub tagħna. Għad-dnub ta' dawk kollha li xi darba oħra imorru għandu sabiex isibu is-serħan ta' ruhom minn dan il-pis traġiku tad-dnub illi qiegħed jaffiġna. Fuq il-għowda, l-għowda li tindika mistija, tindika għajb, fuq kollox tindika saħta. Galatin 3 vers 13 jgħidilna Kristu fdina mis-saħta tal-liġi. Billi sar saħta għalina. Għax hu miktub misħut, hawn hu l-pass mid-Deuteronomju misħut, kull min ikun imdendel ma' għowda. Kristu sar saħta għalina. U naraw illi il-mewt ta' Kristu fuq is-salib kienet sostituzzjonarja. Flok ma mitna aħna, mitu. Kristu ħa postna. Kristu daħal responsabbli għad-diżubbidjenzi tagħna kollha, għall-idolatrija, għas-ser, għall-immoralità, għal kwalunkwe deni u ħsara u ħażen li qatt għamilna. U nnifsu refad nubietna f'ġismu fuq il-għowda biex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. U hawnhekk hija għaliex is-salib. X'kien l-iskop tal-Golgota? Għalfejn Ġesu kellu jmut? Mhux sempliċement biex jaffrilna d-nubietna, ma dik hija barka ewlenija, barka prinċipali għalfejn Ġesu miet. Sabiex jiksbinna l-maħfra minn għand Alla. Sabiex għamilna paċi mal-Alla. Ma aktar minn hekk. Petru imur aktar minn hekk. Ġesu miet biex jeqret is-seta tad-dnub fil-ħajja ta' dawk kollha illi jirritornaw għandu. Bħala r-raj tagħhom. Sabiex aħna mejtin għad-dnub ngħixu għall-ġustizzja. Mejtin għad-dnub. Il-Kristjani huma mejtin għad-dnub. Jiġifieri, minn dak il-mument illi aħna emminna fi Kristu, Alla isseparana mid-dnub. Alla firridna mid-dnub, mill-ħtija tiegħu u mill-kundanna tiegħu. U allura wkoll qed jifridna mis-seta tad-dnub fuqna. Biex id-dnub ma jibqax jiddomina, ma jibqax jaħkem fuqna, ma jibqax jassarna għalih innifsu. Din hija realtà illi Ġesu ħabbara fil-bidunet tal-ministeru tiegħu. Meta ħareġ jipriedka u fejja n-nies tajjeb meta kellu madwar 30 sena, daħal fis-sinagoga u ara silta mill-profeta Iżajja li kienet tajtek. L-ispirtu tal-mulej huwa fuqi illa l-xqudi likni biex inxanda l-Evanġelu lill-foqra, batni biex infejja il-dawk ta' qalbu maqsuma biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u nagħti d-dawl lill-lomja biex neħles li maqsin. U kollu ġie biex iħabbar il-ħelsien jew iħabbar il-libertà lil dawk li kienu skjavi. Skjavi ta' xiex? Skjavi ta' dnub. Skjavi tal-passjoni ħżiena tagħna nfusna. L-iskjavitu illi qal kemm ħafna nies ma jammettux, il-bniedem huwa skjav tax-xitan. Ġesu ġie biex jilliberana mill-ħakma tad-dnub fuqna. Għalhekk l-istess Pietru fl-istess ittra tiegħu ftit qabel. F'kapitlu wieħed jgħidilna li intom tafu
Illi kontu mifdijin, x'jiġifieri mifdijin? Mixtrija. Meta hemm fidwa, ġifieri xi ħadd qed iħallas prezz biex jikseb il-libertà tal-imjassar. Intom kontu mifdijin mill-ħajja firħa tagħkom li ħadtu bit-tradizzjoni meta missirijietkom, mhux bi ħwejjeġ li jitħassru, ma nistgħu ħallsux deb jew fidda jew kwalunkwe ħaġa, ma nistax. Imma kontu mifdijin bid-demm prezzjuż ta' Kristu bħala ħaruf bla qajb u bla teba. Mifdijin bid-demm prezzjuż ta' Kristu. Din kienet il-missjoni ewlenija ta' Ġesu Kristu. Ġesu twilet fostna, għex fostna sabiex fil-milja ta' żmien ikun jista' jmut għalina. Kemm il-darba l-apostli fżomm ħabbrilhom minn qabel x'kellu jiġri meta jinżel meta jmut Ġerusalemm. Li jkun tradut u kalpestat u flagellat mill-skribi l-Farizej, mill-Rumani u joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Ġesu mela fridna bid-dnub mill-kundanna tiegħu, mill-ħtija tiegħu, mill-prattika tiegħu. Sabiex issa ngħixu għal ħaq, ngħixu forsi kelma daqsxejn iżgħet sempliċi ngħixu għal ġustizzja. Ngħixu għal ngħixu ħajja ġusta quddiem Alla. Mela aħna emanċipati mill-madmat tad-dnub biex inservu bħala għaddejja ta' Kristu. Ejjew nammettuha, għaddej ta' xi ħadd trid tkun. Tajjeb, il-bniedem jew huwa l-iskjav tal-passjoni tiegħu innifsu, l-iskjaf tax-xitan, l-iskjaf tal-soċjetà anke forsi li qed jgħix li jagħmel bħala minn ma jkunsidra l-affarijiet, jew aħna sefturi ta' Kristu. Forsi sefturi tinsema daqsxejn kera, il-kelma li jużaw l-apostli ripetutament hija doulos, li għar minn sefturi il-sira, l-sira. Però ikkonsidra hekk li tkun il-sir ta' Kristu. Li tkun il-sir ta' Kristu tfisser li inti li żżed bniedem ħieles. Għaliex? Għaliex Ġesu stess jgħid l-sir ma jibqax fid-dar għal dejjem, imma liben jibqa' għal dejjem. Jekk liben jagħmilkom ħelsin, tkunu ta' bilħaq ħelsin. Tajjeb, ġifieri li nkunu għaddejja jew il-sira ta' Kristu ifisser li aħna ksibna l-libertà tagħna. Meta aħna nobdu lil Alla u ngħixu skont ir-rieda tal-Alla, fi kliem Apostlu Pietru ngħixu għal ġustizzja, nkunu ta' bilħaq qegħdin ingawdu l-libertà tagħna. Pietru infatti jgħidilna għax għal dan kontum sejħin, għax Kristu wkoll bata għalina u ħallilna eżempju biex timxu wara l-passi tiegħu. Mela, Kristu miet biex jaħfrinna d-nubietna, jagħtina ħajja ta' dejjem, jeħlisna mill-toqol tad-dnub darba għal dejjem, imma wkoll issa biex nimxu wara l-passi tiegħu. Dan huwa parti mill-Vanġelu. Ġesu ma jsalvanix biex ħallina neutrali. Tajjeb? Imma biex insiru segwaċi tiegħu, timxi wara l-passi tiegħu. U ġifieri, fiżikament, meta Ġesu kien magħna fuq l-art, tajjeb, li timxi wara kien li kellek il-Pietru, Ġabu, Ġwanni, kull fejn kien imur Ġesu, jekk Ġesu kien imur Ġeriko, kienu jimxu warajh u jmorru warajh. Jekk jinżel Ġerusalem kienu jmorru warajh. Jekk kien jidħol ġo dar kienu jitlu warajh. Tajjeb, illum li timxi wara Ġesu, ovvjament hija aktar minn hekk. Hemmhekk għandna stampa grafika biex nifhmu illi fejn qed jirfes Ġesu nirfsu aħna. Jekk Ġesu rifes it-triq tal-ubbidjenza lejn Alla, ubbidjenza stretta lejn Alla, dik hija l-modija li aħna rridu nirfsu fuqha. Il-Bibbja allura titkellem dwar ġustizzja, ħanidu righteousness, tajjeb, f'żewġ aspetti. Nixtieqkom tifhmu din. Alla tagħna il-ġustizzja ta' Kristu. Alla libbisna bis-sewwa ta' Kristu. U allura dawk illi jemmnu fi Kristu huma ġusti quddiem Alla
huma perfetti quddiem Alla daqs kemm hu Ġesu Kristu. L-Apostol Pawlu jisħaq ħafna fuq din u jgħid li aħna li nemnu f'Ġesu Kristu li dorna lejh aħna Alla jikkonsidrana ġustifikati, illiberati minn kull ħtija, illiberati minn kull akkuża, illiberati minn kull xilja. Din hija l-ġustifikazzjoni li bija aħna għandna l-paċi mal-Alla. Tajjeb? Però hemm ukoll ġustizzja b'donazzjoni. Alla mhux biss jiddikjarana ġusti fuq il-merti ta' Kristu, imma wkoll jagħmilna ġusti. Mill-ewwel ġurnata li aħna nduru lejn Ġesu Kristu, tajjeb, Alla jagħtina l-Ispirtu tiegħu fil-qalb tagħna biex nibdew insiru nixbħu lill-Imgħallem tagħna. Parti mis-salvazzjoni tagħna hija l-dusija tagħna. Mhux biss il-maħfra, imma wkoll illi insiru bħal Ġesu Kristu. Għalhekk il-Bibja il-Kristjani sejħilhom regolarment disċipli, studenti, allievi, nies li qegħdin jitgħallmu mingħand l-Imgħallem tagħhom. Kif billi nimitawh, billi nikkupjawh, billi bħalma hu wera qalb mansweta, qalb li hekk ukoll nitgħamlu nagħmlu aħna. U kif dan nagħmluh bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Mhux bil-ħila tagħna, ma bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Mela ftakar. Għal dawk li jemmnu fi Kristu. Dawn jista' jgħidu Kristu miet għalija. Kristu miet biex iħallas id-dejn tiegħi kollu, jeħlisni mill-peace tad-dnub. Imma wkoll issa l-Ispirtu qiegħed jaħdem fiha. L-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-Dusija qiegħed jaħdem fiha biex jeħlisni aktar u aktar mill-vizzi antiki tiegħi u jgħinni inrawwem fiha virtujiet il-Bibja sejħilhom frott. Il-frott tal-Ispirtu Santu. L-imħabba, l-ferħ, is-sliem, it-tjieba, l-fedeltà, ir-rażna fuqna nfusna, l-umiltà, l-manswetudni. Dak kollu li Ġesu urina f'ħajtu aħna kapaċi bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu insiru nixbħuh. Għalhekk Pietru jgħidilna biex timxu wara l-passi tiegħu. U allura dan hu li qed joffrilna Alla. Lilna li aħna midinbin, li aħna mitlufa, tajjeb Alla qed joffrilna biex issa naqbdu s-salib, naqbdu mas-salib biex nirċievu il-benefiċċji li Kristu ħadem għalina bil-mewt u l-irxox tiegħu. Il-benefiċċji mill-mewt tal-ħaruf. X'inhu ma l-benefiċċji? Intom bil-ġrieħi tiegħu jgħidilna intom kontu imfejja. Bil-ġrieħi tiegħu intom kontu mfejja. Din hija il-barka prinċipali li Pietru qed jikkwota minn Iżajija 53 li smajtuh moqri dalgħodu. Jgħidilna bil-ġrieħi tiegħu intom kontu mfejja. Mhux bil-ġrieħi tiegħu intom għad tfiequ, jew bil-ġrieħi tiegħu probabbilment tfiequ. Biex tagħmilha bonfaddi saret, lesta. Xi ħaġa tal-passat. Intom kontu imfejja. Mela x'tip ta' fejjan? Għax jekk ikoll insaqsi lill-Kristjani, tajjeb, dan huwa fejqan fiżiku jew fejqan spiritwali, fejqan fir-ruħ tagħna. Għaliex jekk hu fejqan fiżiku, naħseb kull Kristjan kapaċi jammetti li għandu xi difett fiżiku, żgħir, kbir, tajjeb, ħarsu lejja għandi vista qasira. U kulħadd jista' isemmi xi fejqan fi mela ċertament Pietru mhux qed jgħid hawnhekk għal fejqan fiżiku. Direttament le. Qed jgħid għal fejqan spiritwali. Ir-ruħ tagħna hija mfejqa. Ir-ruħ tagħna li kienet mafġa, ikkalpestata, imjassra mad-dnub, Pietru jgħid bil-ġrieħi tiegħu, bil-passjoni tiegħu fuq is-salib, intom kontu mfejqa.
Għalhekk il-Kristjan jista' jgħid jiena salvat. Jien li qed nafda fi Kristu naf illi sejjer il-ġenna wara mewti. Għaliex? Għax Alla fejjaqni. Hija xi ħaġa ddikjarata. Il-Kristjan huwa imfejjaq mid-dnub. Mhux għax għamilna xi opri tajba. L-Apostlu Pawlu jagħmilha ċarissima fit-tieni ittra l-Timotju, kapitlu 1 vers 9 fejn jgħid illi Alla salvana skont il-qawwa tiegħu. Salvana u sejħilna bsejħa qaddisa mhux skont l-opri tagħna. Din l-idea vili, l-idea tant popolari, l-idea tant mifruxa illi aħna ħansalvaw almenu parzjalment għax ngħixu tajjeb. Le. Mhux skont l-opri tagħna, imma skont il-għan tiegħu u l-grazzja tiegħu. Ja favur mingħand Alla. Li kienet mogħti għalina fi Kristu Ġesu qabel ma nħolqot id-dinja. Imma issa deret bid-dera tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu li qered il-mewt u dawwal il-ħajja u l-immortalità permezz tal-Evanġelju. Sew kif qal Pietru fil-bidunet. U nnifsu refad nubietna. Mhux jien. Jekk mela mhux jien. Verew le. Ġesu fejjaqna mill-ħtijiet kollha tagħna. Kultant aħna li kidna hija il-mart fiżiku x'vera. Kidna u jiskurmentana. Però Alla fi ħnietu jara aktar minn hekk. Il-qagħda tagħna jew aktar gravi milli għax għandi vista qasira, jew għax forsi għandi qalbi għajjiena, jew kwalunkwe ħaġa. Meta ġabu wieħed paralitiku quddiem Ġesu, mniżżel minn erba' tirġieħ ħbieb tiegħu qudiemu, ovvjament ġabulu biex ifejqu. Ġesu qallu ibni d-nubietek huma maħfura. Hemm kienet il-problema vera ta' dak ir-raġel, tagħna lkoll. Alla jrid jagħtina aktar infinitament aktar milli aħna nixtiequ għalina nfusna. Alla jrid jaħfrilna d-nubietna. Ġisimna Alla tawulna wkoll u jifdina wkoll mill-ġisem imsejken tagħna. Pawlu seħħu l-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna. Meta Ġesu jirritorna għalli jaċċertana li tina ġisem li ġbaħil tiegħu. Imma intom kontu infejqa spiritwalment. Qabel id-nubiet tagħna kienu ħomor bħal kremżi, missa Alla minnhom bojot bħal siġ kif bis-saħħa tas-sakrifiċċju tal-Kalvarju. Intom, min, int u int u int. Għandek ġabra ta' nies illi l-koll stqarrew il-Ġesu Kristu, kan bħalmejt l-Apostlu Pawlu, jekk inti tistqar b'fommok li Ġesu bħala s-sit, bħala il-ħakem fuqek, bħala dak li għandu dritt fuq ħajtek fl-aspetti kollha tagħha, u temmen f'qalbek illi Alla qajmu bell-imwiet, inti tkun salvat. Inti tkun salvat. U allura tajjeb inkun nafu, intom kontum fejqa, intom dawk kollha illi sissa marru għand Ġesu Kristu. Jistgħu jgħidu jiena kont imfejjaq u ninsab imfejjaq. U nibqa' mfejjaq. Tajjeb, intom jgħidilna Pietru, kontu bħannaċ mitlufa. Għal darb'oħra tajjeb nistudjaw sewa din. Kontu m'għadniex. U kif nafu min huma n-naċ misjuba ta' Ġesu Kristu? Ġesu ma ħellilna ebda dubju meta jpenġi lil nifsu bħala rajt tajjeb li għata ħajtu għan-naċ tiegħu. Ismgħu x'jgħid, kif jidentifikhom in-naċ tiegħu. Ġwanni 10 vers 4. Meta joħroġ in-naċ tiegħu, ir-raj imur qudiemhom u n-naċ timxi warajh għax jarfu leħnu. Min huma mela in-naċ vera ta' Ġesu Kristu? Dawk li jimxu warajh,
li juru ubbidjenza jew almenu xenqa u jixtiequ illi jirriformaw il-ħajja tagħhom u jonoraw lil sidhom u Salvatur tagħhom. Imma dawn ukoll jarfu leħnu fejn nisimgħu Ġesu Kristu fl-Iskrittura mqazza. Kristjan tarfu għax għandu riverenza, għandu stima, għandu l-akbar stima għolja tal-Iskrittura mqazza. Għax hemmhekk Ġesu jkellimna. Hemmhekk Ġesu jkellimna. Ftakru x'qal San Ġilormu darba. Min huwa ignorant dwar l-Iskrittura u ignorant dwar Ġesu Kristu. Ġesu jkellimna mill-kelma illi huwa tagħna. Aktar tard fl-istess diskors Ġesu jgħid in-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom huma jiġu warajja għal darba oħra jerġa' jagħmel l-istess enfasi. Dan huma n-naċ tiegħu. In-naċ illi darba kienu mitlufa immissa jinsabu fil-merħla tiegħu, protetti minnu, mhux iktar ipperikolati, imma issa għandhom il-protezzjoni tiegħu. Huma dgħajfa fejn infushom, però sa hemm raj illi kif qalu ta' ħajtu għan-naċ tiegħu. Intom erġajtu lura lejn ir-raj u l-assis ta' ruhkom. Qed ħaniċċekkja daqsxejn fil-Grieg eżattament x'tajt din hekk ħobb nagħmilha. Tajjeb, però propjament Pietru jgħid intom treġġajtu lura lejn ir-raj u l-assis ta' ruhkom. Treġġajtu lura, differenti. Milli jien nerġa' lura u nittraġġa lura. Nittraġġa lura ġifieri hemm xi ħadd li qiegħed jiġbidni. Qiegħed ħajjarni, qiegħed jeżerċita xi influwenza fuq biex jiena mmur lura. Pietru qed ifakkarna li dawk li jemmnu fi Kristu emnu illa ħalla l-missier ġibidhom lejh. Ġesu nnifsu jgħid ħadd ma jista' jiġi għandi. Jekk missieri li bagħatni ma jiġbdux u jiena inqajmu fl-aħħar jum. Biex jurina li s-salvazzjoni kollha tagħna hija ħidma ta' Alla Trinità. Alla Trinità. Alla li għażilna il-missier liben illi ħallas il-prezz infinit li ma stajniex inħallsu aħna l-Ispiritu Santu li attwalment jagħtina din il-ħajja ġdida u jaħdem fina biex insiru nixbħu lill-Mgħallem tagħna. Intom treġġajtu lura. Dil-ħidma sigreta u misterjuża tal-Ispiritu Santu li fetħilna għajnejna li tagħna den mhux biss biex nifhmu, imma biex ir-rieda tagħna nkunu rridu illi mmorru għand Ġesu Kristu u nsibu r-refuġju tagħna fih. Ġesu li qal ejjew għandi intom il-koll li intom taqlin u mobbijin u jiena serraħkom. Ftit qabel jgħid illi ħadd ma jaraf liben li fil-missier u dak li liben irrid jarrafu. Għal darb'oħra kif qal Pietru u nnifsu. Is-salvazzjoni tagħna nattribuha biss lilu u b'ebda mod lilna nfusna. Intom treġġajtu lejn ir-raj u l-assis ta' ruhkom, l-assis l-episkopos, l-isqof, jekk trida bil-Malti pur. L-isqof ta' ruhkom. L-overseer, dak li qiegħed jassess, dak li qed juħsib, dak li qed jindokra. U raj il-pojmen ta' ruhkom, il-pastor. Mhux jien il-pastor tagħkom. Ġesu. Huwa r-raj, huwa il-pastor il-kbir, huwa l-pastor it-tajjeb. Juża strumenti tajfa sabiex iwassal leħnu u r-rieda tiegħu lilkom il-koll. Lilkom il-koll. Sew dawk li diġà weġibtu għal din is-sejħa, għal din l-istadina, kif ukoll għal dawk illi għadhom ambivalenti, għadhom forsi dubjużi. Jekk din mhix aħbar tajba mela x'inhi. Jew jekk
jew jekk għandek dubju fuq Ġesu Kristu, mela min jista' ineħħilek il-peace? Min? Jiena saqsik x'idhirlek minn Ġesu Kristu? U x'ifisser is-salib tiegħu għalik? Għax hemmhekk għandna mistoqsijiet vitali li ta' bilħaq jagħmlu differenza għad-destin etern tagħna. Dawk li qegħdin jiddependu fuqu dawn biss għandhom post riservat għalihom fil-ġenna. Din l-aħbar it-tajba. L-aħbar it-tajba li tħalli konsegwenzi pożittivi kif ukoll negattivi skont kif aħna nwieġbu għalija. U nnifsu refa' dnubietna f'ġismu fuq l-għoda biex aħna mejtin għal dnubietna ngħixu għal ġustizzja. Bil-ġriedi jew intom kontu fejja, għax kontu bħannax mitlufa, missa treġġajtu lura lejn il-pastor u l-isqof ta' ruħkom.